Il-fatt li f'Malta għawdex il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel baqgħu stabbli meta madwar l-Ewropa dawn splodew il-fuq ġie għaliex il-Gvern ħadem baqal u ħaħsib il-familji Maltin u Għawċin. Dan qalu l-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela meta f'kollegament telefoniku fuq One Radio lejlet il-budget innota illi madwar l-Ewropa l-prezzijiet tal-elettriku u tal-fuels olew waqt li hawn Malta baqgħu stabbli. Ħarsu lejn il-prezz tal-enerġija, ħarsu lejn il-prezz tal-petrol u tad-diesel. Fejn kellek inti splużjoni l-fuq fil-prezzijiet ta' dawn il-prodotti tant essenzjali, il-prodotti tal-enerġija, prodotti tal-kurrent elettriku, prodotti tal-fuels. Li ma tistax tgħaddi mingħajrhom għax huma essenzjali għal ħajja ta' kuljum. Xi ħaġa din li f'pajjiżna aħna rnexxielna nikkontrollaw u ma ġietx f'kombinazzjoni ġiet għax konna bil-għaqal. Għaw il-Prim Ministru spjega li s-sostenibilità fil-pajjiż hija kruċjali għal dan il-Gvern. Fil-fatt, illum ma' biss terz tal-ammont ta' persuni f'ċaħda materjali severa illi kien hawn fl-2012. Riżultat li għalkemm hu tajjeb il-Prim Ministru spjega illi mhux se jwaqqaf il-Gvern bil-ħidma tiegħu, inkluż fil-pjan li se jkun ippreżentat għall-2022. Is-sostenibilità finanzjarja tal-pajjiż għalina naturali li hija importanti, ma daqstant ieħor huwa importanti x-xogħol, daqstant ieħor huma importanti l-opportunitajiet u daqstant ieħor hija importanti il-qagħda tal-familji Maltin u Għawċin. U kien għalhekk li żammejna pajjiż b'saħħtu. Mbagħad, meta tara dan kollu li għamilna, għax ħad naħseb il-familji, jekk kellna nużaw il-kejl li kien daħal meta Malta aċċediet fl-Unjoni Ewropea, ġi meta dħalna fl-Unjoni Ewropea, llum għandna l-inqas rata ta' faqar u ta' esklużjoni soċjali minn meta bdiet tinġabar l-istatistika.